Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn saħaq li fost l-oħrajn fl-ajruport qed jiġu eżaminati passiġġieri li jkunu ġejjin minn pajjiżi fejn hemm it-tixrid tal-coronavirus. Fil-mitjar ta' Ħalluqa hemm proċess ta' screening minn professjonisti tas-saħħa 24 siegħa kuljum. Kull persuna li tkun ġejja minn xi post fejn hemm tixrid tal-virus tkun skrinjata. Dan isir f'ċentru ta' iżolament speċjali ġol mitjar stess. L-istess jiġri ġol Cruise Liner Terminal tal-Port il-Kbir. Fi stqarrija ministerjali d-Deputat Prim Ministru qal li riżultat ta' test joħroġ f'satejn. Assigura li s'issa f'pajjiżna m'hawn l-ebda każ ta' dan il-virus u li t-tixrid tiegħu fil-kontinent Ewropew huwa taħt kontroll. Qal bis-saħħa ta' mekkaniżmu Ewropew malli l-Kummissjoni Ewropea takkwista l-vaċċin għall-coronavirus dan jitqassam mal-pajjiżi membri. Chris Fearn qal li l-Gvern qed jippjana li jtellaq kampanja edukattiva u tarfien dwar il-coronavirus. Tenna li d-Dipartiment tal-Kontroll tal-Infezzjonijiet jinsab imħejji għal kull eventwalità u spjega li hemm post ta' iżolament barra l-Isptar Mater Dei biex fih ikunu jistgħu jiddaħħlu nies li jkunu jeħtieġu l-kura brabta ma' dan il-virus. Min-naħa tiegħu d-Deputat Nazzjonalista Stephen Spiteri qabel mal-Gvern li m'hawnx lokal l-allarm u qal li l-awtoritajiet huma mħejjija u għandhom lodda u riżorsi meħtieġa biex jilqgħu għal dan il-virus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.